Raġel ta' 33 sena resident iż-Żejtun inżamm arrestat wara l-ġimixli li s-sibt li għadda tela fuq dajsa bl-isem tal-Onzu l-King fix-xatt tal-Pjetà bl-iskop li jisraq. L-oġġetti li kien hemm fuq id-dajsa jammontaw għal 233 euro. Barra minn hekk huwa ġimixli li fil-waqt li kellu ordni li jiffirma darbtejn fil-ġimgħa flassa kien ilu mis-7 Ottubru ma jiffirma flassa tal-Pulizija taż-Żejtun. Dwar dan l-akkużat qal permezz tal-avukat tal-għajnuna legali tiegħu Ġosett Sultana li dak iż-żmien huwa kien dieħel u ħireġ l-isptar għall-kura u kien għalhekk li ma setax imur jiffirma. L-ispettur Azzopardi qal li hu ma kienx infurmat dwar dan. L-akkużat wieġeb li mhuwiex ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-qorti tal-maġistrati ma sabietx li r-raġel ta' 36 sena ħati li giref lill-ibnu ta' 6 snin waqt li kellu aċċess għalih fi żjara ta' rutina kif kienet irrappurtatu li għamlet martu li hija separata minnu. Il-mara qalet li waqt li kienet qed taħsel lil bina innutat xi grif fiż-żona pelvika fil-koxox u fuq il-warrani tat-tifel li min-naħa tiegħu qalilha li kien missieru li għamilhomlu. Il-qorti preseduta mill-maġistrat Doreen Clark osservat li għalkemm il-mara ġibdet ritratti tal-grif qabel ma tifel ġie eżaminat medikament, tabiba li eżaminat li t-tifel xedet li ma tiftakarx li rattant grif minkejja li eżaminat u reġistrat kull girfa. Il-qorti argumentat li fil-waqt li akkużat ċaħat l-akkużi l-aktar xut importanti fil-każ it-tifel ma setax jitqies bħala affidabbli u jidher li kien influenzat minn terzi. Għaldaqstant ma setgħetx issib lil missier ħati. Raġel 40 sena mill-Gżira wieġeb li huwa ħati wara li fil-qorti ġie akkużat li s-sibt filgħodu f'Ħalluqa għedet li sieħba tiegħu u kkawżala ġrieħi ħfief. Ġie akkużat ukoll li għamel ħsara fil-karozza tagħha filwaqt li kiser il-paċi pubblika. Fuq ordni tal-qorti isem ir-raġel ma jistax jiġi ppubblikat biex titħares l-identità tal-vittma li hija uffiċjal tal-pulizija. Ir-raġel kien ilu 7 snin f'relazzjoni mas-sieħba u għandhom tifla. Id-difiża spjegat li l-akkużat irċieva messaġġ mingħand ħabiba tas-sieħba tiegħu li kien jgħid li kienet qed titradih. Intqal ukoll li minħabba l-fatt li l-akkużat huwa affissat fuq is-sieħba tilifa. Il-qorti ħelsitu mill-arrest u ordnatlu ma jagħmilx kuntatt mas-sieħba tiegħu għal sen oħra. Ordnat ukoll li jekk l-akkużat iwettaq rejat fi żmien 30 xahar jintbagħat 18-il xahar ħabs. Libjan ta' 21 sena ġie akkużat li ħebb għal 4 uffiċjali tal-pulizija u weddidhom fil-belt fit-tmiem il-ġimgħa. Fil-qorti ġie akkużat li kiser il-paċi pubblika u li ma mexxiex mal-ordni tal-pulizija. Xlew ukoll li għex ħajja ta' qass u vagabundaġġ u intqal li l-akkużat ma jaħdimx u jmur il-marsa sabiex jara min se jipprovdilu xogħol. L-akkużat wieġeb li huwa ħati tal-akkużi miċjuba kontrih. Il-qorti ordnat lil Libjan biex jirreġistra u tagħtu l-ħelsien mill-arrest bil-patt u l-kundizzjoni li ma jagħmilx reati oħor fi 3 snin.